Kif ninsabu fuq l-adba tal-istaġun teatrali ġdid fit-Teatru Manuel, bosta jkunu ħerqana biex ikunu parti mill-udjenza ta' programm varjat, kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. Iżda bosta jqajmu l-argument li Teatru Nazzjonali għandu jippromovi iktar xogħlijiet bil-Malti li dari kienu ddefinixxew il-moviment teatrali Malti. Drammi bħal dawk ta' Giuseppe Kuti, Giuseppe Diacono u Franzi Sebejjer ilhom snin ma jittellaw fuq il-Palk Nazzjonali. Tajt għaliex. One News tkellem ma' Tony Attart li d-dereġa produzzjoni postmoderna ta' Boulevard ta' Franzi Sebejjer fl-okkażjoni tal-25 sena minn mewtu. Naħseb illi f'dan l-aħħar snin bdejna naraw ċertu interess anka teatrali minn diretturi, anka producers lejn xogħol bil-Malti u anka lejn esperimentazzjoni ta' xogħol ġdid, mhux għax esperimentazzjoni qatt ma kienet hemm fit-Teatru Malti. Imma jiena wkoll ħassejt illi għanna bżon namlu ftit aktar biex l-ewwel nett niddokumentaw ix-xogħol li sar, tajb ngħid li kelli diffikultà kbira grazzi tal-Università ta' Malta qed jagħmlu proġett kbir marbut ma' riċerka dwar it-Teatru Malti kieku ma kienx hemm dik id-dokumentazzjoni tista' tgħid kważi tlifna kollox. Saħaq li f'konverzazzjonijiet li kellu mal-atturi veterani Carmen Azzoppardi u Paul Xwiereb li kienu parti mill-cast ta' Boulevard induna kemm m'hawnx biżżejjed għarfien dwar x'verament jiddefinixxi it-Teatru Malti. U naħseb din hija opportunità wkoll biex nibdew nqajmu mhux biss l-interess għax li terġa' tikkommemora xi ħaġa qed tiħares lejn il-passat u naħseb nitalmu wkoll minn Boulevard inħarsu lejn il-futur. U allura l-iktar ħaġa importanti nħoss li tekst bħal daw, testi ġodda u anka dawk li huma klassiċi inħarsu lejhom blenti ġdida x'finalment xogħol validu jibqa' relevanti għal xieren ta' snin għal mijiet ta' snin u nispera l eluf ta' snin. Grazzi għal dan il-proġett u grazzi wkoll għal xi produtturi ambizzjużi li jridu jerġgħu jġibu Teatru Malti lura għall glorja tiegħu, udjenza postmoderna jista' jkollha ċans terġa' tiltaqa' mal-mandraġġara jew mal-karattri tal-Kerrejja fuq il-Palk Nazzjonali.